Nselmulkom ninġabru għal din it-talba ta' sbieħ il-jum illum mas-salmi tal-erba tal-ewwel ġimgħa. Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu. Arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Għal 40 sena dawnt nistmellu dan in-nisa u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej u Alla tagħna li ħalaqna ejjew nadurawh. Ed jinħall id-dlam li jistor fis-sijat tal-lejl il-ħlejjaq, dawl il-jum qiegħed isebbaħ kullimkien bil-bjuda tiegħu. U bħal swaba twal u rotob lawnu lin jifirxu r-raġġi. Tfittxi x-xemx fil-ħmura u tixħet mant tadija fuq ir-raba. Hekk fis-sliem u l-barka talla jgħib id-dlam tal-qerq minn moħħna. Minn fuq qalbna isħab jiċċarrat u bid-dawl tal-grazzja nimxu. Sabiex miegħek biss ninaqdu Kristu sidna b'fema safja u kuljum inħossu l-qawwa tal-ġid kbir li tagħmel magħna. Ejja żurna u ddifina kull filgħodu bid-dawl tiegħek. Keċċ id-del tal-mewt minn ruħna ħanimtlew bil-ferħ tal-ħajja. Ġieħu sebħ għal dejjem Kristu, Sultan twajjeb jintrat lilek, lill-Missier u lill-Ispirtu difensur u faraġġ tagħna. Amen. Fid-dawl tiegħek o Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil ħażin fih qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fema tiegħu li Alla ma jsibx fih ħtija x'jistmell. Kliem fommu kollu qerq u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola ismewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek o Alla, għaddel ta' ġwenħajk jistkennu wliet il-bnedmin, bnedmin u bejjem intejnhom mulej. Jiġbow bil-ġid tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-gburi, ma titfanix il-barra id il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fid-dawl tiegħek o Alla naraw id-dawl. Mulej, kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u f'saħħtek. Inx ġuwanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, olluh u sejħu lill-ismu.
Għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer, min idejn l-edewa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida. Mulej kbirint u msebbaħ tal-aġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejjaq kollha, għax int tkellimt u ma saru. Int bat l-ispirtu tiegħek u huwa għamilhom. Ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħall il-ġebel bħax-xama quddiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu l-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kbirint u msebbaħ tal-aġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċaxfu jdejkom. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej il-għolju tal-biża', sultan kbir fuq l-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna, bil-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlinna l-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu, għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli, mal-poplu ta' Alla ta' Abraham. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u fil-għoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Ħares lilek innifsek ibni f'kull ma tagħmel u ġib ruħek bħal wieħed imrobbi sewwa f'kull pass li tagħmel. Mill-ħobs tiegħek itma' lil minu bil-ġoħ u min ilbisek libbes il-minu għarwien. Kull ma jkollok żejjed għatih karità. Birek f'kull ħin il-mulej u jitolbu li jitwittew triqatek u modijitek u jirnexxu il-femiet tiegħek. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Bil-kelma tiegħek għatini il-ħajja. Biex inħares il-preċetti tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Għamel ħnina magħna mulej u ftakar fil-pat qaddis tiegħek. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi, fomm il-profeti għaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u min idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missirna li jagħtina. Li meħlusin min idejn l-edewwa tagħna. Naqduh bla biża. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu treqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-oli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għamel ħnina magħna mulej u ftakar fil-pat qaddis tiegħek. Il-mulej Ġesu ma jistħiex isejħilhom ħutu lil dawk li hu jqaddes. Irroddulu ħajr u nfaħruh dejjem u minn qalbna nitolbuk. Mulej qaddes lil ħutek.
Għamel li fema safja nikkonsagrawlek il-bidu ta' dan il-jum fġieħ il-qawmin tijek mill-wied. Ejna naddu l-ġurnata kollha femejjel ta' qdusija kif joġob lilek. Int sinjal ta' mħabtek tajtna jum ġdid biex nadduh b'saħħitna u ħenjin. Ġeddidna kuljum għall-glorja tiegħek. Għallimna l-lum inħossu l-prezenza tijek f'kulħadd madwarna. Għamel insibuk liżjed fl-imniktin u l-foqra. Zomna il-lum fi slim mal-proxmu kollu. Tħallinix inroddu deni b'deni. Jew issa fiskiet ir-resqu talbitna lejn Alla missirna, jew resqu dan it-talb permezz ta' Omna Marija. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ismana u Alla Salvatur tagħna, inta għamiltina wliedek u li tiddawl. Għatina nibqgħu mixja dejjem f'dan id-dawl u nagħmlu ħidma ta' ġid tas-sew biex isaħħilna nkunu xhieda tiegħek quddiem il-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristus Sidna, li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Propju bdejna din iċ-ċelebrazzjoni billi raddejna s-salib f'isem it-Trinità. Illi San Ilarju li tiegħu llum qegħdin nagħmlu t-tifkira iddefenda tant it-talim u d-dottrina li kien ħareġ mill-Konċilju ta' Niċea rigward it-Trinità li Alla huwa l-Missier, Iben u Spiritu Santu. Ejja aħna wkoll hekk fil-bidu ta' din l-Ewkaristija impoġġu lil nfusna f'din il-preżenza qaddisa u reali li stidnitna propju hawnhekk dalgħodu biex nitlu f'din ir-relazzjoni tagħna magħhom u miegħu ma' dan Alla. U nitolbuh maħfra ta' kemm drabi aħna nqasna ta' bnedmin dgħajfa li aħna. Nistaqal Alla li jista' kollox u l-konħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli l-qaddisin kollha u lill-konħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Qed nofdi l-qudiesa għall-erwieħ ta' Marija u Oskar Muscat. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, l-Isqof Sant'Ilarju għallem b'qawwa kbira li ibnek huwa Alla. Għamel li nifhmu tajjeb dan it-tagħlim u nistqarruh tassew. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, billi l-ulijiet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fideh, jiġifieri x-Xitan, u jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża' tal-mewt kienu mjassrin għal umurhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli li jrid jgħin imma lill-uliet Abraham. Għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidel f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għad-nubiet il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Nisal Abraham il-qaddej tiegħu u lied Ġakob il-maħtur tiegħu jaħwequ Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni għand Xmun u Indri.
Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha, resaq lejha qabada minida u qajjima u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija mbagħad fi nżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan u quddiem il-bieb inġabret il-belt bi ħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. Il-għada fil-għodu kmieni qabel ma żernaq qam ħareġ u mar f'post nimwarrab u qagħad hemm jitlob. Xmun u sħabu l-oħrajn marru jfittxuh. Kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib ħalli nipprietka hemmhekk ukoll għax għalhekk ħriġt. U dar il-Galilija kollha jipprietka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. Ġesu ma kienx it-tip ta' bniedem ta' jdeh fuq zaqqu, imma kien jimpenja ruħu. Kien jara kif jagħmel biex ifittex jgħin u jferraħ lilna ħutu l-bnedmin. U allura kif smajna f'din is-silta tal-Evanġelu insibuh jgħin, ifejjaq u jeħles lil dawk il-persuni li kienu maħkuma minn xi spirti ħżiena. U dan seta' jagħmlu għaliex fiċ-ċentru tal-ħajja tiegħu Ġesu kellu lil bniedem. Ma kienx persuna Ġesu li jpoġġi lilu nnifsu fiċ-ċentru, imma kien ipoġġi fiċ-ċentru lil bniedem. Għaliex? Għaliex fil-bniedem kien jara tassew ix-xbija ta' Alla. Il-bżonnijiet ta' ħutu l-bnedmin kienu jwassluh biex jitlob, biex jidħol f'relazzjoni ma' Alla u jinterċedi għalihom, għal-ħtiġijiet tagħhom. U din hija s-sejħa ta' kull wieħed u waħda minna li aħna nkunu wkoll Kristu għal ħaddieħor billi ninterċedu għal dawk il-persuni li nafu li jeħtieġu tal-għajnuna ta' Alla fil-ħajja tagħhom, anke fejn jidħol fejqan, anke fejn tidħol il-ħelsien minn xi saram, minn xi dnub li jkun qed jaħkem il dak li jkun. Ejjew aħna wkoll ma nkunux nies egoisti illi nfittxu biss il-ħtiġijiet tagħna, illi nagħtu biss importanza il-bżonnijiet tagħna. Imma ejjew noħorġu lil hinn minn nfusna u nkunu ta' għajnuna għal ħaddieħor billi ninterċedu għalihom. Esperjenza żgħira hekk fuq livell personali, jiena Patri Kapuċin naħdem ġewwa l-Isptar Mater Dei. Kemm ili naħdem fl-isptar, il-persuni li ntaqa' magħhom fil-ħtiġijiet tagħhom, fil-mart tagħhom, tassew iġeluni ninżel għal kubtejja għaliex huwa l-uniku mod kif jiena nista' nkun ta' wens u ta' sapport għal dawn in-nies. Jiena ma nafx jekk tirrealizzawx bħali, isu bħal donnu kultant jiena nistaqsi l-mistoqsija ma llum m'għadhomx isiru l-mirakli. Ġesu kien jagħmel tant mirakli u l-apostli kienu jwettqu l-mirakli u tant qaddisin iddikjarati mill-Knisja jwettqu l-mirakli. Imma llum ma jsirux mirakli u darba dejt minn mument diffiċli mħabba fekk. U persuna tatni tweġiba u qalt li ma jseħħux mirakli llum għaliex m'hawnx fidi. U allura din hija t-talba tiegħi għalija u għalikom biex il-mulej innifsu isaħħaħ fina l-fidi. Isaħħaħ il-fidi biex aħna wkoll nkun nistgħu nitlu għalihom quddiem Alla meta naraw tant persuni li huma fil-bżonn tal-għajnuna tagħna. U għaldaqstant nitolbok mulej sabiex nissel fina dik ix-xewqa li aħna nitlu aktar f'relazzjoni miegħek u ninterċedu għal ħutna fil-bżonn, speċjalment dawk li jinsabu taħt it-toqol li jġib miegħu il-mart. Nitolbu. Irressaqlek mulej il-tant persuni wkoll li inti għażilt biex huma jkunu ta' servizz għal dawk kollha fil-bżonn. Nġib quddiem għajnejja lit-tobba, lin-nurses, lill-carers li jaħdmu fl-isptarijiet, lil tant persuni oħrajn illi xogħolhom huwa ta' servizz għal ġid tal-komunità. Ħu ħsiebhom mulej, iqaf magħhom, umlihom bl-imħabba u d-dedikazzjoni. Nitolbu. Nitolbok u ressaqlek mulej tant familji fil-bżonn
li fil-preżent għaddejjin minn mumenti wkoll qiebes fil-ħajja tagħhom, ta' żwieġ tagħhom. Kun inti u mulej illi tidħol għalihom u permetti lil ommok Marija biex hija tkun tista' wkoll iġġib l-istabilità u l-paċi f'dawn il-familji. Nitolbu. U nitolbu wkoll għalina hawn preżenti biex aħna nkunu insara konvinti, disċipli tiegħek u mulej Ġesu li ma nibżawx nistqarru li aħna nappartjenu lilek u rridu nkunu verament fidili u lejali għal dak li aħna nemmnu fik. Nitolbu. U dan kollu nitolbuh bi Kristus Sidna. Birek int mulejja tal-ħolqien kollox fit-tibitek tajtna l-ħobs din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jisalina l-ħobs tal-ħajja. Birek int mulejja tal-ħolqien kollox fit-tibitek tajtna l-inbit din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejja tagħna umli u bniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li aħna sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ġaniti u dnub tiegħi li tolbok leħin. Jitolbu ħuti biex sagrifiċċju tagħna jkun joħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' Sant'Ilarju biex bihom naqilgħu il-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fil-tifkira ta' Sant'Ilarju, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li huwa xandar u tilqattar li għamillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Ikun tassew imbierek Ġesu li inti u Alla Missier battunna u ġi biex jurina kif għandna nħobbu lilek u kif għandna nħobbu lil xulxin. Ġi biex minn qlub il-bnedmin ineħħi l-ħażen li jfixkel il-ħbiberija bejniethom. Ġi biex jeqret il-mibeda li ma tħanniniex inkunu ferħana. U wieħed li jagħtina l-Ispirtu Santu biex ikun dejjem magħna ħalli ngħixu l-istess ħajja tiegħek. Lilek Missier nitolbuk ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex dan il-ħobs u l-inbit li ġibna fuq dan l-artal isiru il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata għalina u rina kemm kbira l-imħabba tiegħu għalina. Meta huwa jiekol mad-disċipli tiegħu ħa l-ħobs, radlek il-ħajr, qasmu, tawulhom u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad ħal-kalċi minn l-inbit talab u radlek il-ħajr tal-kalċi li d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet.
Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, ixxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Missi l-aktar maħbub għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu is-Salvatur tad-dinja. U tal-ilu nnifsu u miet għalina biex ikun is-sagrifiċċju li issa qegħdin nofrulek ħalli bih ninġibdu lejk. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qegħdin nagħmlulek u għati l-ispirtu ta' mħabtek lil dawk kollha li qegħdin jieħdu sem f'din il-qudiesa. Għamel li jkunu dejjem maqudin flimkien fil-Knisja mal-Papa Franġisku u mal-Isqof tagħna Anton, flimkien ukoll mal-isfijiet kollha u ma' dawk kollha li jaqduk fost il-poplu tiegħek. Tinsiex lil dawk li nħobbu, tinsiex lanqas lil dawk li forsi ma tantx nurhom imħabba. Ftakar ukoll f'dawk kollha li ħallew din il-ħajja b'islim tiegħek, ilqaħħom fid-dar tiegħek tas-sema. U meta jasal il-waqt lilna wkoll sejħinna biex mal-Verġni Mqazza Marija Omm Alla u Omna flimkien mar-raġel tagħha San Ġusepp niċċelebraw il-festa kbira tiegħek fis-sema fejn il-ħbieb kollha ta' Ġesu Kristu ibnek Sidna ikantawlek innu li ma jintemm qatt. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bl-istess kliem li ħallinna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok dik qalbina fil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda qal ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi ġnub tad-dinja. Kien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol ta' tis-saf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Natu glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. U Marija li tħart fid-dinja mingħajr teba' nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema l-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ejjew npoġġu taħt il-mant ta' Marija li dawk il-persuni kollha li xuħud forsi nafuhom aħna stess li jeħtieġu tat-talb tagħna għaliex jinsabu jew rikoverati f'xi sptar jew inkella jinsabu morda fid-djar tagħna jew għaddejjin minn mumenti ibes u diffiċli fil-ħajja tagħhom. Ejjew hekk kif edna kif għamel Ġesu wkoll li jitlob lil Alla għal ħtiġijiet ta' ħutu l-bnedmin ejjew nagħmlu l-istess aħna għal ħtiġijiet ta' dawn ħutna fil-bżonn billi nitolbu għalihom u npoġġuhom taħt il-mant Tomna Marija. U għal dan insellmula u nitolbuha. Sliem għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Fil-waqt nixtieqilkom il-kumplament tal-ġurnata tajba, morru u komplu għejxu fil-paċi ta' Kristu.